Merħba tfal, kif intom illum? Nispert insabu tajbin. Lum jibtilkom dan il-ktib li jismu Ikarus, it-tifel li kien jaf itir, ta' Xavier Pirotta b'adattament ta' Carm Saracino. Fuq il-gżira mbeda ta' Kreta, ħafna żmien ilu kien jgħix tifel jismu Ikarus. Missieru Daedalus kien inventur kbir. Kien kapaċi joħloq affarijiet interessanti bħal xi baqra tal-injam li tgargar waħedha jew xwabel li jiġġieldu bejniethom. Iżda Daedalus kien jaħdem għal Minos, is-sultan kattiv ta' Kreta. Ikarus u Daedalus kienu jgħixu f'ħafna ġid fil-palas tas-sultan. Jekk jonqoshom xi ħaġa, kemm ifaqqgħu subajhom u warhom il-qaddejja ġejjin. Madankollu ma setgħux joħorġu mill-palazz, kienu priġunieri tas-sultan. Ikarus ma kienx isib x'jagħmel u xtaq ħafna jitlaq minn Kreta u jmur idur id-dinja. U jum fost l-oħrajn seħħet il-ħolma ta' Ikarus. Missieru qallu ħajkollna nitilqu minn Kreta. Is-sultan irid nibnilu għodod tal-gwerra u jien ma rridx nagħmel dan. Imma kif nistgħu naħarbu? Staqsa Ikarus. Is-sultan għandu gwardjan ma' kull bieb. Ħanaħarbu mill-gżira billi ntiru għal Daedalus. Ikarus ma setax jemmel lil widneh, kien jaf li missieru kemm il-darba kien għamel ħwejjeġ tal-ġubijiet, imma possibbli kien kapaċi jagħmel ġwienaħ itiru. X'taħseb? Staqsih Daedalus fil-waqt li fetaħ il-bib tal-kamra tiegħu. Ikarus baqa' mibluħ. Fuq il-mejda kien hemm żewġ pari ġwienaħ ġiganteski. Kienu eżatt bħal ġwienaħ tal-asfur, imma kienu magħmulin mix-xema u r-rix. Żbieħux qal Daedalus bi kburija u se nużawhom dal-lejl. Dal-lejl staġeb Ikarus. Iktar ma ndabbu rasna malajr, iktar aħjar, qallu missieru. Dak il-lejl Ikarus telma missieru fuq il-bejt tal-palazz. Daedalus rabat il-ġwienaħ ma' dirajn ibnu. Jien l-ewwel u inti ja warajja, qallu u għaw jilbes il-ġwienaħ. Kull ma trid tagħmelu li tagħti b'dirajk u ħalli li r-riħ iġorrok miegħu. Iżda żied jgħidlu, ittirx mal-baħar għax inkella ir-rax tal-mewġ ixarrablek ir-rix u l-ġwienaħ jitqalu wisq. U ttirx ħdejn ix-xemx lanqas minħabba li sħana tħoll ix-xema u tispiċċa fil-baħar. Ikarus beda jħoss roda ma' ġismu kollu. Issa x'jiġri jekk il-ġwienaħ tiegħu ma jaħdmux u x'jiġri jekk jaqa' fil-baħar. Daedalus ħaġirja tajba u b'qabża intefa' mill-bejt fil-waqt li fetaħ diraħ beraħ. Minnu fih ħakmu r-riħ li beda jimbuttaħ lejn is-sema. Issa ħaffef ibni sejjaħlu bleħenoli. Ikarus bil-kemm beda jiflaħ iżgħom fuq saqajh bil-biża', iżda ħa nifsil ġewwa u ħa qabża minn fuq il-bejt. Għal mument wieħed tal-waħx ħassu qed jaqa', imma mbagħad ħassu qed jitla' l fuq. Fetaħ għajnejh u l-bogħod taħtu ra l-baħar ileq fid-dawl tal-qamar. Ikarus beda jwerzaq bil-ferħ. Arani pa, beda jsejjaħ lill-missieru u nqaleb rasu l-isfel fl-arja. Attent, għajjat lura missieru, għad baqalna ħafna biex naslu, tir warajja. Ikarus kontra qalbu wieġeb vuċi għolja, ġej. Iżda meta sebaħ u x-xemx bittiżreġ fis-sema, Ikarus parret iktar eċitament. Tgħid nista' ntirola mill-lajkli staqsa bejnu bejn ruħu. Ikarus fetaħ ġwinħajh beraħ u tar il fuq lejn ix-xemx. Beda jħabba ġwinħajh u jtir dejjem aktar il fuq. X'gost beda jgħajjat u jlebbet u jżid u kull ma jmur joqrob iżjed lejn ix-xemx. Ħassu qisu is-sultan tad-dinja. Imma f'daqqa waħda in-nota rixa tinżel quddiem wiċċu. Ikarus tgerfex. Kif jista' jkun rixa tola daqshekk fis-sema fejn l-ebda sfur ma jista' jilħaq? Ħares lejn ġwinħajh u minnu fih ftakar x'kienu jissih missieru. Ix-xemx kienet tiddewweb lix-xema. Rid jitbiet minna
kemm jista' jkun malajr. Ikarus beda jħabbaġ minħajh kemm jiflaħ, iżda aktar rix beda jaqa' u jittajjar madwaru. Ix-xamb titqattar mal-qafas tal-injam u Ikarus ħass ruħu nieżel, iktar u iktar sakemm ċuff għodos fl-ilma. Sakemm Daedalus intebaħ x'ġara, kien ġiddatar wisq. Kull ma kien baqa' minn Ikarus kien ftit rix jonfiċ l-ilma. Kif nikket l-imsejken Daedalus? Biex irnexxielu jaħrab mingħand is-Sultan Minos kellu jitlef lill-Ażiż ibnu. Baqa' jtir sakemm wasal fil-gżira ta' Sqallija. Baqa' jgħix hemm sal-aħħar ta' ħajtu, waħdu u mimli bin-niket. U dan kollu ġara għaliex Ikarus ma kienx sema' mit-twissija ta' missieru. U hekk spiċċajna l-ktieb tal-lum. Nispera ġbitkom din l-istorja tfal. Sakemm nerġgħu niltaqgħu darb'oħra, saħħa u ċaw.